Misħariġ li sar iż-żgħażagħ qed jaraw il-ħajja ferm differenti minn kif jarawha l-adulti u l-anzjani. Bir-reliġjon tidher li ħadet daqqa ta' ħarta fost il-ġenerazzjoni ġdida. L-istħarriġ b'isem tal-effetti tal-COVID-19 fuq ir-reliġjon u l-ispiritwalità matul dawn iż-żminijiet diffiċli li sar mill-Fakultà tat-Teoloġija fih dan l-Università ta' Malta juri li żgħażagħ ftit li xejn iħossu li Alla u r-reliġjonijiet huma importanti fil-ħajja tagħhom, b'ħafna minnhom ma jemmnux fihom. Dan meta qed iwassal biex iż-żgħażagħ ifittxu affarijiet oħrajn minflok ir-reliġjon li jtuhom skop għall-ħajja fosthom il-yoga u l-meditazzjoni. Madankollu jidher li l-pandemija ma kienetx il-kaġun li iżjed nies jitilfu twemmin tagħhom f'xi reliġjon, tant li ftit li xejn tefgħu it-tort tal-effetti tal-pandemija fuq xi Alla. Anzi, minn dan l-istħarriġ joħroġ li fil-maġġor parti tal-parteċipanti li kien it-total ta' 1102 persuni ħassewwa meqreb tal-Alla. Madankollu dan ir-riżultat ma jirriflettix l-istess fost l-etajiet iżgħar. Il-professur Nadja Delikata spjegat aktar dwar kif dan l-istudju kapaċi jgħin biex nifhmu aħjar l-assoċjazzjoni bejn in-nies u reliġjon. Naħseb li turi li rridu nkunu iktar kreattivi fl-approach tagħna. Ma naħsibx li għandha tkun kwistjoni ta' nkwiet meta inti temmen fil-messaġġ tiegħek, temmen il-messaġġ tiegħek se jasal. Hemm diversi fatturi għaliex għaż-żgħażagħ ir-reliġjożità forsi mhix il-prijorità f'ħajjithom. Għadhom żgħar hemm prijoritajiet oħrajn, però naħseb il-fattur li trabbew f'kultura li forsi l-Knisja għadha ma rnexxilix tippenetra daqshekk b'mod sħiħ, naħseb jien huwa fattur importanti. U hekk kif il-pandemija waslet f'pajjiżna, it-tranzizzjoni sfurzata għall midja soċjali affettwat b'mod negattiv iktar lil dawk akbar fl-età milli l-iżżaża. Meta ġew mistoqsija kif ħassewhom matul il-pandemija, ħafna ħassewhom ansjusi, stressjati u saħansitra eżawriti. Iżda fl-istess waqt ħassewhom grati u mimlijin tama. Iżda ma' negattiv li ġamet magħha din il-pandemija kien hemm ukoll il-pożittiv hekk kif fil-maġġoranza, jiġifieri madwar 78% ħassewhom meqreb tal-qraba tagħhom hekk kif qattaw iktar ħin imdawrin magħhom. Dwar dan, il-professur Paul Gallia jispjega kif din il-pandemija verament affettwat lil Maltin. Jien għandi feeling qawwi li l-ġenerazzjoni ġdida se jkollha approach differenti lejn ir-reliġjon. Jiġifieri nibdew bir-realtajiet li qed ngħixu fihom, jiġifieri min-natura, mill-ħolqien, flok mill-ħallieq, nibdew mill-ħolqien u nibdew bir-relazzjonijiet, jiġifieri li huwa t-tieni mandament li tħobb il-proxmu tiegħek, jiġifieri jista' jkunu modi differenti kif wieħed japproċċja l-problemi reliġjużi b'modi differenti. Ir-rettur tal-Università ta' Malta, l-professur Alfred Vella, spjegalna l-importanza ta' studju ta' dan it-tip. Li wieħed isir jaf l-outcome ta' dan il-fattur huwa importanti għaliex jibgħat indikazzjonijiet ta' kif in-nies il-komunità tapprezza jew inqas il-fatt li tkun reliġjuża u li tipprattika r-reliġjon. Interessanti li wieħed jara kif mill-istħarriġ persentaġġ pjuttost għoli qablu li tħassru attivitajiet, ċerimonji u l-festi reliġjużi.